L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA ippreżentaw is-suċċess li tiġġib magħha l-kampanja Stop the Hate li tnediet f'Novembru li għadda b'kollaborazzjoni mal-Malta Football Social Responsibility u 26 klabb differenti tal-Amateur League. L-għan ta' din il-kampanja hija li twaqqaf l-abbuż kemm online, verbali u anke fiżiku mill-logħba tal-ballun darba għal dejjem. Dan fil-waqt li jibqgħu jiġu promossi l-inizjattivi dwar ir-responsabilità fil-futbol. Fil-bidu tal-istaġun waqt kull logħba li ntlagħbet, il-captains kollha tat-timijiet kienu libsin faxxa bil-kliem Stop the Hate. Dwar din il-kampanja One Youth tkellem ma' Peter Busuttil, il-kap tal-Football Social Responsibility, fejn qal li din il-kampanja mhux biss hija għal dawk il-klabs li huma parti minn din l-inizjattiva, iżda anke għal komunitajiet ta' madwarhom. Hija wkoll kampanja biex tħeġġeġ in-nies ikunu konxi ta' kemm importanti li nneħħu l-mibeda mill-futbol kemm minn fuq il-kamp tal-futbol, kemm minn fuq minn nies li jkunu qed isegwu l-logħba tal-futbol u kemm fil-komunitajiet tagħna. Waqt din il-konferenza għadda messaġġ b'mod virtwali l-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Micallef li fir-responsabilità fost l-oħrajn għandu l-isport.